F'dawn l-aħħar jiem fid-Dar tal-Providenza kienet qed tittella wirja partikolari tal-ġimgħa l-kbira, wirja mill-isbaħ li saret mir-residenti ta' din id-dar b'ħidma konġunta mal-istaff tad-Dar tal-Providenza. L-iktar ħaġa li tispikka bla dubju il-momenti varji tal-passjoni iżda f'forma mhux tas-soltu, fil-forma ta' presepju li minkejja li huwa sinonimu mal-miliet, ir-residenti tad-Dar tal-Providenza rnexxielhom minnu joħolqu xi ħaġa partikolari immens. Dwar dan tkellimna mad-direttur ta' drama David Muscat, wieħed mill-Ability Promoters fid-Dar tal-Providenza. Kif nitaraw warajja għaw ukoll il-wirja li hija magħmula minn oġġetti riċiklati, din hija xi ħaġa differenti hawnhekk fid-Dar tal-Providenza, għaliex is-soltu konna naraw presepju anki marbut ma' żminijiet tal-miliet. Iżda illum il-ġurnata qed naraw l-istadju kollu tal-Passjoni ta' Kristu f'għamla ta' qisu presepju sewwa. Kif għatilkom huma maħdumin mill-affarijiet riċiklati, imma l-iskop warajhom huwa li hemm l-involviment ukoll ta' residenti tad-Dar tal-Providenza uħud minnhom u wkoll bl-għajnuna ta' l-Ability Promoters. F'din il-wirja wieħed mir-residenti Chris Gregory ħasem bir-riflessjonijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza li kienu ppreżentati lir-residenti u lill-istaff tad-Dar tal-Providenza. Drama xi ħaġa isa terapija ma li tidħolġu fih id-drama ikellek rabti tagħmel iżjed u hekk u jħossi gburi ħafna jħossni. Parti minn din il-wirja kienet magħmula minn affarijiet riċiklati jew donazzjonijiet tan-nies. Ġbarna diversi oġġetti sagri, imma dawn huma wkoll riċiklati għaliex uħud minnhom pereżempju uħud mis-straleb illi għandna daħlu donazzjonijiet jew uħud li sibnihom pereżempju anki f'xi skips jew hekk qed tifhem ikunu mkissrin, imma permezz ukoll ta' użu mill-ġdid ta' dawn il-materjal, ir-residenti involvew billi pereżempju weħluhom jew pinġuhom u tajna xejra ġdida ta' dawn is-straleb u anki oġġetti oħra sagri. Minħabba restrizzjonijiet sfortunatament din il-wirja ma kienx miftuħa l-pubbliku kien propju għalhekk li David Muscat wassal appell lill-pubbliku. Inħeġġeġ il-pubbliku Malti biex iva li d-Dar tal-Providenza ikompli jieħu ħsieba permezz anki ta' donazzjonijiet għaliex wara kollox hija dik il-qalb tal-Maltin u l-Awxin, id-Dar tal-Providenza minn dejjem hekk kienet u hekk ħatibqa'. U grazzi wkoll għar-residenti tagħna li jinsabu fiha aħna nkunu nistgħu wkoll nagħtu dik xi ħaġa wkoll lil dawk li jagħtu donazzjonijiet permezz anki ta' dawn ir-riflessjonijiet ta' din il-wirja. Kien Kutajjar, Net News.